għal din l-ikbar ċelebrazzjoni tagħna l-insara. Araw li kulħadd ikollu x-xema fidu sabiex inkunu nistgħu nieħdu sehem fl-ewwel parti ta' din il-velja qaddisa tal-Għid. Id-berik tan-nar u l-kant tal-innu tal-Exultet. Ferħ kbir iltqajna hawn il-lejla sabiex niċċelebraw dan il-Fġili tal-Għid u nagħlqu t-tridu mqaddes tal-Għid li bdejna nhar ħamis ix-xirka. Minn hawn u ftit ieħor sejrin nagħtu bidu għall-akbar ċelebrazzjoni tas-sena li fiha nfakru l-istorja ta' mħabba li Alla jgħix mal-bniedem u l-qofol ta' din l-imħabba. Alla li permezz tal-qawmien mill-mewt ta' ibnu seħibna miegħu fil-ħajja ta' dejjem. Iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla tissejjaħ Fġili għax hija l-lejla ta' qabel il-festa. Il-lejla li fiha nisru mal-mulej biex nirriflettu dwar il-qawmien tiegħu u dak li jfisser għalina. Il-lejla magħna għandna grupp sabiħ ta' neokatekumenali li qegħdin itemmu il-mixja tagħhom. Il-lejla se ngħixu 4 mumenti importanti. L-ewwel isir it-berik tan-nar jinxtel il-blandun il-ġdid
U aħna nieħdu sem minn dan id-dawl billi nixelu x-xemat li għandna fidejna. Wara nisimgħu lil Alla jkellimna mill-Kodba Mqazza, imbagħad ngħaddu għall-liturġija tal-Magħmudija u fl-aħħar nagħlqu bl-Ewkaristija l-ġdida tal-Għid. Il-preżenza ta' Kristu rixoxt u ħaj f'nofsna. Din il-velja sejra tibda billi issa ċelebrant jinżel fl-imkien ma' saċerdoti, is-seminaristi u l-abbatini ħdejn il-bieb tal-Knisja fejn hemm in-nar imqabbad. Magħhom iniżlu l-blandun mitfi. Hemmhekk imbagħad jitbierek in-nar il-ġdid u minnu jinxtell il-blandun li huwa simbolu tad-dawl ta' Kristu, li huwa d-dawl veru tagħna. Fuqu jitnaqqax is-salib kif ukoll l-ittri l-alfa u l-omega li huma l-ewwel u l-aħħar ittra tal-alfabet Grieg. U wkoll in-numru ta' din is-sena li ninsabu fija. Imbagħad dawn jitilgħu f'purċissjoni wara l-blandun lejn l-altar sabiex minn fuq l-ambone ikun jista' wkoll jiġi kantat l-innu tal-Exultet li bih jitħabbrilna il-ferħ tal-Għid. Wara li jinxtell il-blandun, id-djaknu ser ikanta l-akklamazzjoni id-dawl ta' Kristu u aħna nwieġbu billi nkantaw flimkien inroddu ħajr lill-Alla. Mat-tielet akklamazzjoni jinxtelu wkoll ix-xemat li għandna f'idejna, sinjal li aħna wkoll nipparteċipaw mid-dawl ta' Kristu. Nitolbu sabiex jintfew il-mobiles waqt li nżommu l-ġabra u l-ordni tul iċ-ċelebrazzjoni kollha. Inqumu bil-wifqa. Amen. U miegħek ukoll.
Id-dawl ta' Kristu. Id-dawl ta' Kristu. Id-dawl ta' Kristu. Waqt li nibqgħu bil-wieqfa, f'dan il-mument sejjer jitħabbrilna il-ferħ kbir tal-Għid permezz tal-innu tal-Exultet li tfisser ifirħu. Permezz tiegħu sejrin infaħru lil Alla għal dak li huwa għamel magħna permezz tal-qawmien tal-mulej.
Ifirhu l-tajjat tal-anġli fis-sema, ifirhu l-qaddejjat Alla. Ħaddu it-tromba fis-salvazzjoni tagħna, u tħabbar ir-rebħa ta' sultan kbir. Tifraħu koll l-art mimlija b'dan id-dawl tal-aġeb, u fid-dija ta' sultan ta' dejjem. Ħajara fil-ħolqin kollu, li juħeles mid-lamiet li ħakmuh. Tifraħu kol omna l-knisja mqazza, kollha mżejna bid-dija ta' dawlek sabiħ. U ħajidwu l-ħitan ta' dan it-tempju, blajat ta' ferħ tal-poplu miġbur fih. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew li b'qalbna u bruħna kollha. Nerfgħu leħinna biex infaħru l-Alla li ma jidirx, il-Missier li jista' kollox, u lil Sidna Ġesu Kristu ibnu l-waħdini. U ħallas għalina lill-Missier etern, id-dejn li kien għamel Adam, u bid-dem mażis tiegħu li xerret għalina, ħassar il-kidba tal-kundanna li ħadna fil-bidu. Araw qegħdin nagħmlu l-festa tal-Eid, meta nqatel dak il-ħaruf veru, li demmu jikkonsagra l-bibin tal-fidili. Dan huwa l-lejl li fih żmien ilu intħrixt lill-missirijiet nawlit Iżrael mill-Eġittu, u għaddejthom fl-inxif mill-baħar tal-qasab. Dan mela huwa l-lejl li fih tkeċċew id-dlamijiet ta' dnubitna, permezz tal-kolonna tan-nar. Dan huwa l-lejl li fih fid-dinja kollha min jemmen fi Kristu jqaċċat kull rabta ħażina, jeħles mid-dalma ta' dnubitu, jikseb il-grazzja u jissieħeb mal-qaddisin. Dan huwa l-lejl li fih Kristu eret il-jasar tal-mewt u qam rebbieħ fuq is-setat tal-ħażen. Xi ħnina tal-aġeb oġbok turi magħna, xi mħabba u żalima bħala, biex tajt lill-ibnek stess għall-mewt, ħalli tifdi lil min kien il-sir. Kemm tassew ma setax jinħarab id-dnub ta' Adam, biex tħassar bil-mewt ta' Kristu. Xi ħtija ħinja kienet, la darba stħaqila feddej kbir bħal dan. Jalla mela bil-misteru ta' dan il-lejl qaddis, jinqeret il-ħażen, titnaddaf kull ħtija, jissaffa kull min waqa' fi dnub, u jimtela bil-ferħ kull min mnikket. Xlejl ta' bil-ħaq ħini, meta l-ħwejjeġ tas-sema jingħaqdu ma' tal-art, dak li hu tal-Alla ma' dak li hu tal-bniedem. Brat ta' ħajra l-grazzja ta' dan il-lejl, il-qamela missier qaddis, l-offerta solenni ta' dan il-blandun, magħmul mix-xema tan-naħal. Din l-offerta qed tagħmililek il-Knisja mqazza permezz tal-ministri tagħha bħala sagrifiċċju ta' tifħir ta' filgħaxija. Għalhekk mulej nitolbuk biex dan il-blandun ikkonsagrat f'ġieħ ismek
jibqa jeħred sal-aħħar bla eda id-lamit ta' dan il-lejl. Inti l-qow bħala fwiħa ħelwa qudiemek, ħajsir ħaġa waħda mad-dawl tas-sema. Jalla l-kewba ta' filgħodu x'in jisbaħ jissibu għadu jaqbad, dik il-kewba li qatt ma tgħib jiġifieri Kristu ibnek, li meta qam mill-imwiet xerret id-dawl wislien fuq il-bnedmin kollha, u issa jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nitfu x-xema. Ħuti eżis, aħna tajna bidu solenni għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-lejl qaddejs. Ejja issa ninġabru f'qalbna, ħalli nisimgħu l-kelma t'Alla. Indawru ħsibijietna fuq dak kollu li fl-modi Alla għamel biex isalva l-poplu tiegħu. U kif l-aħħar batilna lill-Ibnu biex jifdina. U nitolbu biex dan l-emil ta' salvazzjoni li hu lejt tagħna Alla jwasslu sal-aħħar bil-fidwa sħiħa. Noqogħdu bil-qiegħda. L-ewwel qari huwa r-rakkont tal-ħolqien li jfakkarna fi sbuħija li fiha Alla għamel il-ħolqien. Ġesu f'dan il-lejl ser iġeddet il-ħolqien kollu wara li tħassar bid-dnub u jagħmlu isbaħ minn qatt qabel. Nisimgħu. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-ard, u kienet l-ard taħwit u baħ. U dlam kien fuq wiċċ l-abissi u fuq wiċċ l-ibħra kien jittajjar l-Ispirtu ta' Alla. U qal Alla, ħajkun id-dawl, u d-dawl sar. U ra Alla id-dawl li kien tajjeb, u Alla firet id-dawl mid-dlam. U d-dawl Alla semmih jum, u d-dlam sejjaħlu lejl. U d-dalam sabaħ l-ewwel jum. U qal Alla, ħajkun hemm medda f'nofs l-ilmijiet u tifret ilma minn ilma. U Alla għamel il-medda u feret l-ilma ta' taħt il-medda mill-ilma ta' fuq il-medda. U hekk sar. U l-medda Alla semmija sema, u dalam u sabaħ it-tieni jum. U qal Alla, ħajjinġemew naħa waħda l-ilmijiet ta' taħt is-sema u jidher l-inxif. U hekk sar. U sejjaħ Alla l-inxif ard, u l-ġema tal-ilma sejħela baħar. U Alla ra li kollox kien tajjeb. U qal Alla, ħatnibbet l-ard il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija, siġar li jagħmlu l-frott biż-żerrija ġo fih, skont għamlietom fuq l-ard. U hekk sar. U nibtet l-ard il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija, skont għamlietu u s-siġar jagħmlu l-frott biż-żerrija, skont għamlietu. U ra Alla li kien tajjeb. U dalam u sebaħ it-tielet jum. U qal Alla, ħajkun hemm imnariet fil-firxa tas-sema biex jifirdu il-jum mill-lejl u jkunu sinjali qassim ta' żminijiet, tal-jiem u ta' snin. U jkun hemm imnariet fil-firxa tas-sema biex idawlu l-art. U hekk sar. U għamel Alla iż-żewġ imnariet il-kbar, l-imnara l-kbira biex jiġi l-jum u l-imnara żgħira biex triġi l-lejl u l-kwiekeb. U
U Alla qiegħdhom fil-firxa tas-sema biex jiddu fuq l-art u jriġu l-jum u l-lejl u jifirdu d-dawl midla. U Alla ra li kien tajjeb u dara mess u sabaħ ir-raba' jum. U qal Alla jiżed l-ilma b'kotra ta' ħlejjaq ħajjin u jittajru tjur fuq l-art fil-wesa ta' smewiet. U Alla ħalaq il-ħut il-kbir u l-annimali kollha li jitkaxkru li bijom miżewt l-ilma skont ġenshom u t-tajr bil-ġwienaħ skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb u berikhom Alla u qalilhom weldu u oktru u imlew l-ilma tal-ibħra u joktor it-tajr fuq l-art. U daram u sabaħ il-5 jum. U qal Alla ħadd nissel l-art ħlejjaq ħajja skont ġenshom, bejjem tad-dar, annimali li jitkaxkru u bejjem selvaġġi skont ġenshom. U hekk sar. U għamel Alla l-bejjem selvaġġi skont ġenshom u l-bejjem tad-dar skont ġenshom u ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb. U qal Alla ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u x-xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijietu u fuq xbija tal-li ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U berikhom Alla u qalilhom nislu u oktru u imlew l-art u aħkmuha u saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla araw jien tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wix l-art u s-siġar kollu li jagħmlu l-frott biż-żerrija. Dawn kollha jkunu Alla għajxin tagħkom. U l-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxxru fl-art li fihom nifs il-ħajja nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar Alla għajxin tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel u ara kollox kien tajjeb ħafna. U daram u sabaħ is-sitt jum. U hekk tlestew is-sema u l-ard bit-tagħmil kollu tagħhom. U fis-seba' jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel. U waqaf fis-seba' jum ix-xogħol tiegħu li kien għamel. Il-kelma tal-Mulej. Bit-tiba tal-Mulej mimli għal-art. Flimkien? Bit-tiba tal-Mulej mimli għal-art. Sewa il-kelma tal-Mulej kollox bil-fedeltà u għamel u jħobbi drittu sewa. Bit-tiba tal-Mulej mimli għal-art. Bit-tiba tal-Mulej mimli għal-art. Bil-kelma tal-Mulej saru smewiet u b'nifshom u t-tiżjin kollu tagħhom bħal fġarar tal-ilmijiet ġabor u l-ibħra kbar f'imħażen. Bit-tiba tal-Mulej mimli għal-art. Jini l-ġens lill-Mulej u Alla tiegħu, il-poplu li hu għażel b'wirtu. Mill-għoli ta' smewiet iħares il-Mulej u jara l-bnedmin kollha.
qumu bil-wifqa. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Int qassam bordi tal-għaġeb l-emejjel tiegħek. Għamel li l-mifdin tiegħek jifmu li l-ħolqien fil-bidu tad-dinja ma kienx emejl aqwa fil-kobor minn dak li sar fil-milja ta' żminijiet bis-sakrifiċċju tal-Għid tagħna li hu Kristu. U li jgħix wi saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Is-sakrifiċċju ta' Eżak minn missieru Abram huwa xbija profetika tal-mewt ta' Kristu li waslet mhux għall-mewt imma l-ħajja fil-milja tagħha. Nisimgħu it-tieni qari. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Alla rid iġarrab lil Abram u qallu Abram, u hu wieġbu għaw jien, u qallu aqbad li libnek il-wardini li inti tħobb li l-Iżak u mur lejn l-art ta' Morija u hemm offri b'sagrifiċċju tar-ruq fuq waħda mill-għoljiet li jien se ngħidlek. u Abram bakkar mas-seb, xett il-ħmar tiegħu, ħadd tnejn mill-qaddejja tiegħu u lill-Iżak. Qatta l-ħatab għas-sagrifiċċju tal-ħruq u qam u telaq lejn il-post li qallu bih Alla. Fit-tielet jum Abram refa' għajnejh u lemaħ il-post mill-bogħod. U Abram qal lill-qaddejja tiegħu Għodu għaw bil-ħmar u jien u iż-żagħżugħ immorru sa' hemm u nagħtu qima u nerġgħu lura ħdejkom. u Abram qabad il-ħatab għas-sagrifiċċju, qabbih fuq Iżak ibnu, ħafidejh in-nar u s-sikkina u telqu tnejn flimkien. U Iżak qal lill-Abram missieru, Missier, dak wieġbu. Għaw jien, ibni. U Iżak qallu, hawn huma n-nar u l-ħatab fejn hu l-ħaruf għas-sagrifiċċju tal-ħruq. u Abram wieġbu. Alla jaħsebu għal-ħaruf għas-sagrifiċċju, ibni. U beqgħu sejrin it-tnejn flimkien u waslu fil-post li kien semmilu Alla. U hemm Abram bena l-artal u firex il-ħatab fuqu u rabat lill-ibnu Iżak u qiegħdu fuq l-artal fuq il-ħatab. U Abram mettidu qabad is-sikkina biex joqtol lill-ibnu. U sejjaħlu l-anġlu tal-mulej mis-smewwiet u qallu, Abram, Abram, u dan wieġbu hawn jien, u qallu, la tmiġ idek fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu ebda ħsara, għax issa naf li inti tibża minn Alla u ma txaħadniex minn ibnek il-wardini. u Abram refa' għajnejh ta' ħarsa madwaru u ra muntun warah maqbut minn qrunu fil-frijej. U Abram mar u qabad il-muntun u offriħ b'sagrifiċċju tal-ħruq minflok ibnu. U Abram semma dak il-post Jahwe Jiri, iġifieri il-mulej jipprovdi, kif għadu jingħad sal-lum, fuq il-muntanja Jahwe Jiri il-mulej jipprovdi. U għat-tieni darba l-anġlu tal-mulej sejjaħ lill-Abram mis-smewwiet u qallu, Naħlef fuq ruħi, oraklu tal-mulej, la darba int għamilt ħaġa bħal din u ma tċaħadniex minn ibnek il-wardini, jien inbiker żgur u nkattarrek sewwa lil nislek bħal kwiekeb tas-sema u bħal ramel f'xat il-baħar. U nislek għatjiret il-bibin tal-dewa tiegħu u jitbirku b'nislek il-ġnus kollha tal-art tal-li smajt minn kelmti. il-kelma tal-mulej. Ħarisni, o Alla, għax fik nistħen. Flimkien? Ħarisni, o Alla, għax fik nistħen. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti żżomm fidejk xortija, inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Ħarisni, o Alla, għax fik nistħen.
Ek tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrih fil-kwiet. Għax int ma titlaqnix fil-mwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Harisni Alla, għax fik nisken. Int tallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għax għal dejjem flemintek. Harisni Alla, għax fik nisken. Harisni Alla, għax fik nisken. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. O Alla missier, inċerriet il-grazzja tal-adozzjoni u tkattar mad-dinja kollha l-att tal-uliet skont il-weda tiegħek. Bil-misteru tal-għejt li l-qaddej tiegħek Abram tagħmlu kif ħleftlu missier il-ġnus. Għati lill-poplu tiegħek li jwieġbu kif jixraq għas-sejħa tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. F'dan il-lejl sejrin niftakru fil-ħelsien tal-poplu ta' Alla mill-jasar tal-Eġittu u l-modija mill-baħar tal-qasab, għax dawn huma ġrajiet ta' salvazzjoni li jħabbru l-mamudija. Nisimgħu. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Mosè: għax issejjaħ lili, għid lill-ulied Iżrael jerfgħu it-tienet tagħhom u jitilqu. U int olli l-ħatar tiegħek u mittidek fuq il-baħar huwa forqu. Ulied Iżrael imbagħad jaqsmu fin-niexef f'nofs il-baħar. U wara jiena nwebbes il-qalb tal-Eġizzjani biex jgħaddu warajkom u nuri il-glorja tiegħi permezz tal-Farawn u l-eżerċitu tiegħu kollu, bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U imbagħad ikunu jafu l-Eġizzjani li jiena il-mulej meta nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U imbagħad l-anġlu ta' Alla li kien miexi quddiem it-tienet ta' Iżrael telaq u mar warajhom u l-kolonna ta' sħab minn qudiemhom marret għadet warajhom u ġiet bejn it-tienet tal-Eġizzjani u it-tienet ta' Iżrael. Kien hemm sħaba u idlam u għadda il-lejl bla ma ħadd minnhom seta' jersaq wieħed lell-ieħor. Mosè mett idu fuq il-baħar u l-mulej reġġa lura l-baħar b'riħ qawwi mill-vant matul il-lejl kollu. Il-baħar ixxotta u l-ilmijiet inferqu u imbagħad ulied Iżrael daħlu fin-niexef f'nofs il-baħar. L-ilmijiet kienu għalihom qishom ħitan fuq il-lemin u fuq ix-xelluk. L-Eġizzjani marru warajhom u daħlu f'nofs il-baħar. Iż-żwiemel kollha tal-Farawn, il-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Fis-sara ta' filgħodu il-mulej minn ġol kolonna tan-nar u sħaba xeħet ħarsa fuq it-tienet tal-Eġizzjani u ħarbathom u xekkel ir-roti tagħhom u bid-tbatija setgħu jmexxuhom. U imbagħad l-Eġizzjani bdew jgħidu: ħa naħarbu minn quddiem Iżrael għaliex il-mulej qiegħed jiġġieled kontra l-Eġizzjani. Il-mulej qal lil Mosè: mittidek fuq il-baħar u l-ilma jerġa' lura fuq l-Eġizzjani bil-karrijiet u r-rikkieba tagħhom. U Mosè mett idu fuq il-baħar
U ma sbieħ il-jum il-baħar raġa' lura fejn kien qabel u l-Eġizzjani huma u jaħarbu sabu ruħhom fih. Hekk il-mulej gerbibhom f'nofs l-ilma. L-ilmijiet reġgħu lura u għarqu il-karrijiet u r-rikkiba tal-eżerċitu kollu tal-Farawn li kienu ġejjin warajhom fil-baħar. Anqas wieħed ma baqa' minnhom. U wlied Iżrael għaddew fin-nixef f'nofs il-baħar u l-ilmijiet kienu għalihom bħal ħitan, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xellug. Dakinhar il-mulej salva lill-Iżrael minit l-Eġizzjani u Iżrael ra l-Eġizzjani mejta fuq xatt il-baħar. Ra Iżrael kull ma għamel il-mulej lill-Eġizzjani bil-qawwa ta' driegħu u beża' il-poplu mill-mulej u emmen fil-mulej u f'Mosè il-qaddej tiegħu. Imbagħad Mosè flimkien ma' wlied Iżrael għandna din l-għanja lill-mulej u qalu: Ħanannu lil-mulej, ħanannu lil-mulej, l-imtela bil-glorja, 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 u għaddab ġewwa l-baħar, li żwiemel u r-rikiba, għawiti u l-anati u l-mulej u għaw il-ħelsin tijaj l-alla tijaj u li lunati ser u għaddab ġewwa l-bahar iswimel u r-rikiba iswimel u r-rikiba il-mulej u gwerrir qawi Jahwe huwa jismu l-imrikeb tal-Farawni u l-armata tal-Edewa waddabhom ġewwa l-baħar u waddab ġewwa l-baħar iswimel u r-rikiba iswimel u r-rikiba għawiti u l-anatijaj u l-mulej u għaw il-ħelsin tijaj għalla tijaj u li lunati ser u għaddab ġewwa l-baħar iswimel u r-rikiba iswimel u r-rikiba lemin tekom u lejja imsebħa bil-qawwa lemin tekom u lejja erdek lill-Edewa erdek lill-Edewa u għaddab ġewwa l-baħar iswimel u r-rikiba l-iswimel u r-rikiba għawiti u l-anatijaj u l-mulej u għaw il-ħelsin tijaj l-alla tijaj u li lunati ser u għaddab ġewwa l-baħar l-iswimel u r-rikiba l-iswimel u r-rikiba l-Edewa kienu qalu niġru warajhom u nilħquhom
il-multu is-sjuf tagħna se jaqgħu taħt idejna se jxejnuhom. U ġarrab ġewwa l-baħar l-iswimel u r-rikkiba, l-iswimel u r-rikkiba. Għawiti u lana tijaj u l-mulej u għahu il-ħelsin tijaj l-alla tijaj u l-lilu natisir u għaddab ġewwa l-bahar iswimel u r-rikkiba, iswimel u r-rikkiba. Infaħt bin-nifs tijek il-bahar li l-omatta bħadċompu maħerqu fil-font tal-ilmiet ġol il-miet tal-mewt. U għaddab ġewwa l-bahar l-iswimel u r-rikkiba, l-iswimel u r-rikkiba. Għawiti u lana tijaj u l-mulej u għahu il-ħelsin tijaj l-alla tijaj u l-ilu natisir. U għaddab ġewwa l-bahar l-iswimel u r-rikkiba, l-iswimel u r-rikkiba. Minu bħalek fost l-alla, minu bħalek o mulej, ta' kobor fil-qdusija ta' illa fl-emil tijak fl-ġubit li ta'mel. U għaddab ġewwa l-bahar l-iswimel u r-rikkiba, l-iswimel u r-rikkiba. Għawiti u lana tijaj u l-mulej u għahu il-ħelsin tijaj l-alla tijaj u l-lilu natisir. U għaddab ġewwa l-bahar l-iswimel u r-rikkiba, l-iswimel u r-rikkiba. Mexxejt lil dan il-poplu, dal-poplu illi fdejt. Bil-qawwa int mexxejtu, bil-qawwa u bl-imħabba saħdejn fejn inti tammar. U għaddab ġewwa l-bahar l-iswimel u r-rikkiba, l-iswimel u r-rikkiba. Għawiti u lana tijaj u l-mulej u għahu il-ħelsin tijaj l-alla tijaj u l-lilu natisir. U għaddab ġewwa l-bahar l-iswimel u r-rikkiba, l-iswimel u r-rikkiba. Daħħaltu ħawiltu fuq il-għolja tal-weda fejn int mulej is-saltan għal dejjem ta' dejjem. U għaddab ġewwa l-bahar l-iswimel u r-rikkiba, l-iswimel u r-rikkiba. Għawiti u lana tijaj u l-mulej u għaw il-ħelsin tijaj l-alla tijaj
u lilu natisek. U għaddab ġewwa l-bahar li swimelu r-rikiba, li swimelu r-rikiba. Nqumu bil-wiefa. Nitolbu. O Alla, fid-dawl tal-patt il-ġdejt, int fissirtilna l-eġubijiet li għamilt mal-poplu tiegħek fil-patt il-qadejm. U rejtna kif il-baħar tal-qasab u għaxbija tal-fonti tal-Mamudija. U kif il-poplu ta' Iżrael meħlus mill-jasar tal-Farawn u għadel misterjuż tal-poplu Nisrani. Għat il-virtu tal-fidi l-ġnus kollha biex jiksbu l-privileġġi tal-poplu mażul tiegħek tal-imoddi u jitnislu mill-ġdejt bl-Ispirtu Santu bi Kristu Sidna. Amen. Iżajja jitkellem mill-belt ta' Ġerusalem mibnija mill-ġdid wara l-eżilju ta' Babel. Din hija xbija tal-Knisja, il-poplu Talla li wara li jixxerred bid-dnub reġa' nġabar familja waħda. Nisimgħu ir-raba' qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. L-arus tiegħek il-ħalliq tiegħek, Jahwe tal-eżerċti jismu, il-feddej tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael, Alla tal-art kollha jissejjaħ. Iva, bħal mara mitluqa u mdejqa f'qalba, sejjaħlek il-mulej. Bħal mara mitluqa f'żożita, jgħid il-mulej Alla tiegħek. Għal ftit jintlaqtek, imma bimħabba blaqjies jien nerġa' niġbrok. Fis-saħna tal-korla ħbejt wiċċi għal ftit minnek, bimħabba ta' dejjem inħenna lik, jgħid il-mulej, il-feddej tiegħek. Dan għalija bħal fi żmien Noe, meta ħlift li l-ilma ma jerġax jarraq l-art. Hekk naħlef issa li ma nisħonx aktar għalik u lanqas ma nċanfrek. Jistgħu jitħarku l-muntanji, jiteżżu l-għoljiet, imma mħabbti minn miegħek ma titħarrikx u s-slim tal-patt tiegħi ma jiteżżix, jgħid il-mulej li jħenna lik. Makusa mħabbti mill-rifen mara bla faraġġ, jien inqiegħed il-ġebel tiegħek fl-ifjantajn u l-pedamenti tiegħek biż-żaffir, nagħmel amberżuni tas-swarek bir-rubini u bwiebek tal-karbunkli u d-dawra tas-swar tal-ħaġar prezzjuż. U liedek il-koll ikunu malma mill-mulej, kbir qatt ikun ġid u liedek. Fuq is-sis il-ġustizzja titwaqqaf, il-bot mit-takis, għax m'għandekx miex tibża, u l-bot mitwerrir għax ma jersaqx lejk. Jekk jaħbtu għalik ma jkunx minni, min jaħbat għalik jaqa' quddiemek. Il-kelma tal-mulej. Nollik mulej għaxer fajtni. Flimkien? Nollik mulej għaxer fajtni. Nollik mulej għaxer fajtni u ma rfarraħx la dewwa tiegħi bija. Mulej tellajtni mill-mewt lir-ruħi, ħlisni minn fost dawk li jinżlu fil-ħofra. Nollik mulej għaxer fajtni. Għannu lil-mulej ħbib tiegħu, faħru l-isem imqaddes tiegħu, għax ftit iddum is-sana tiegħu, iżda qomor sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwi l-ajjat ta' ferħ. Nollik mulej għaxer fajtni. Ismani mulej u ħenna lija, kun mulej lajnuna tiegħi. Int bdilt fis-sfin l-għali tiegħi, mulej Alla tiegħi, infaħrek għal dejjem. Nollik mulej għaxer fajtni. Nollik mulej
أشر فايتني. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, kattar f'ġeħismek in-nisel li jintwet lil missirijietna l-fidi tagħhom. Żid l-att tawliet il-weda bl-adozzjoni qaddisa biex il-Knisja tara ġa seħħet biċċa kbira minn dak li l-qaddisejn tal-imoddi emnu li żgur kellu jseħħ il-qudiem bi Kristu Sidna. Il-profeta Iżajja jagħmel sejħa imqanqla biex noqorbu ħalli nieħdu sem fis-salvazzjoni li kisbilna Kristu. Nisimgħu. Qari miktib ta' profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej. Intom li bikom laċ, ejjew għall-ilma. Intkom ukoll li m'għandkomx flus, ejjew ixtru kullu b'xejn. Inbitu ħalib bla ħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġidkom f'dak li ma xebbax. Issemgħu minni u tiklu tajjeb u ruħkom titbaxxa bi kebnin. Għatuni widien u ersqu lejja. Issemgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex inseħħu l-favuri mwiegħda lil David. Ara, jien qedtu xut fost il-ġnus, prinċep u leġislatur fuq il-popli. Int ġens li ma tafx biex isejjaħ. Ġnus li ma jafuk x'jiġru lejk. Minħabba fil-mulej, Alla tiegħek, il-Qaddis ta' Iżrael, għaxirek żejjen bil-ġieħ. Fitxu mulej sakemm tistgħu ssibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femietu ħajerġa' lura ant il-mulej u jħenna lih. Ant Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femit tiegħi mhumiex x'femitkom u t-triqat tiegħi mhumiex triqatkom. Oraklu tal-mulej. Għax daqskemm huma ogħla ismewwiet mill-art. Daqshekk ieħor huma triqati fuq minn triqatkom u femiet tiegħi minn femiet tagħkom. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mismewwiet u ma jerġgħux lura mnejn ġew bla ma jsaqqu l-art. Imma iġeluha tnissew tinbet u tagħti ż-żerrija lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol u hekk jiġi minn kelmti. Hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta. Imma tagħmel dak li jogħġob lili u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun ta' salvazzjoni. Flimkien? Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun ta' salvazzjoni. Ara la salvazzjoni tiegħi jien nittama u ma jkollix mniex nibsa għax qawwiti u għaniti u l-mulej għalija sari salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun ta' salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun ta' salvazzjoni. Roddu ħar lil-mulej sejħu ismu. Arfu lil-ġnus l-emejjel tiegħu xandru li jismu għafiloli. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun ta' salvazzjoni. Għannu lil-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħani int li tagħmar f'Sion, għax kbiru f'nofsok il-Qaddis ta' Israel.
kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Umu bil-wifqa. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, int waħdek it-tama tad-dinja. B'fomm il-profeti tiegħek ħabbart minn qabel il-ġraja tas-salvazzjoni li qed isseħħ illum. Ħares lejna bisliem u qawwi x-xewqat tal-poplu tiegħek għax ħadd mill-fidili tiegħek ma jimxi l quddiem fit-tajjeb jekk ma tnebħux int bil-grazzja tiegħek bi Kristu Sidna. Ilejt u għal-festa ta' min jerġa' lura f'dar il-missier li minna konna dbedna bidnu. L-Ispirtu Santu li hu l-erf ta' Alla jenna f'dan. Nisimgħu is-sitt qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Baruk. Isma' Iżrael, il-kmandamenti tal-ħajja, għatu widem, talmu l-erf. Għala Iżrael, għala tinsab fard l-edewwa tiegħek. Għala qiegħed tixjieħ fard barranija. Għala inti mniġġes mal-mejtin, magħdud fost dawk li jinżlu f'qiegħ l-art. Int twarrab mill-lajn tal-erf. Li kieku imxejt fi triq ta' Alla, kont tkun tgħix fi sliem għal dejjem. Tgħallem fejn hemm l-għaqal, fejn hemm il-qawwa, fejn hemm id-den, biex f'ħin wieħed taraf fejn hemm it-tul tal-omor u t-tul tal-ħajja, fejn hemm id-dawl għall-għajnejn u s-sliem. Imma min kixef fejn jinsab l-erf u min daħal fl-imħażen tiegħu. Imma dak li jaf kollox jaf fejn hu l-erf, għax sabu bid-den tiegħu. Dak li ħejja l-art għal dejjem, li jimlija bil-bejjem li jimxu fl-art, u li jibat id-dawl u dan imur, isejjaħlu u jisma' minnu mrijet. Jeddu l-kwiekeb għassisa f'postom, kollhom ferħana, u jsejħilhom u ma jwieġbu, hawn aħna, jiddu ferħana għal dak li jagħmilhom. Dan huwa Alla tagħna, ħadd ma joqgħod ħdejh, u sab it-triq kollha tal-erf u ta' lil Ġakob, il-qaddej tiegħu, u lil Iżrael, il-maħbub tiegħu. Imbagħad dal-erf der fid-dinja u għammar fost il-bnedmin u ktieb il-kmandamenti ta' Alla u l-liġi li tibqa' għal dejjem. Kull min iħarsu jgħix, dawk li jħalluh imutu. Erġa' lura Ġakob u ilqa' l-erf, imxi lejn id-dija ta' dawlu, titlaqx il-glorja tiegħek lil ħadd ieħor, lanqas ġieħek lil ġens barrani. Ħin aħna Iżrael, għax dak li joġob lil Alla kien marraf lilna. Il-kelma tal-mulej. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien? Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti il-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej jisewwa u tgħallem lil min ma jafx. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb, il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa l-għajnejn.
مولاي انتي عندك الكليم tal-ħajja dejjem. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' l dejjem, il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msett għal kollox. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja dejjem. Eżes mid-deb l-aktar fin, oħla minn l-qasel u mill-qtar tax-xeda. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja dejjem. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja dejjem. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. O Alla, indejjem tkabbar il-Knisja tiegħek billi ssejjaħ għal ħdana ġnus ġodda. Fil-ħnina tiegħek żomm taħt il-ħarsin tiegħek li l-kull min jitnissel mill-ġdejd fl-ilma tal-Magħmudija bi Kristu Sidna. Eżekjel iħabbar it-tiġdid sħiħ li wetta Alla fi Kristu, tant li minn qalb tal-ġebel sir jagħtina qalb tal-laħam. Inħallu lil Kristu bis-saħħa tal-Magħmudija imexxina fit-triq tas-salvazzjoni. Nisimgħu. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżekjel. Ġietni l-kelma tal-mulej u qalli, o bniedem, meta d-dar ta' Iżrael kienu għadhom farthom huma tebbewa bl-inġiba tagħhom u bemilhom. U jien ferrajt ilti fuqhom minħabba fid-demm li xerdu fl-art u minħabba fl-idoli li bihom ċabsu l-art. Xerritthom fost il-ġnus u huma xterdu mal-artijiet. Għamilt ħaq minnhom skont imġibithom u skont riqathom. Meta marru fost il-ġnus, kull fejn marru kasbru ism il-Qaddis u hekk li n-nies bdew jgħidu għalihom dan hu l-poplu tal-mulej li kellhom joħorġu minn artom. Imma jien bżajt tal-ism il-Qaddis li wliet Iżrael kasbru fost il-ġnus fejn marru. Għalhekk għedtilhom lid-dar ta' Iżrael, dan jgħid Sidi l-mulej, mhux minħabba fikom sejjer nagħmel dan, dar Iżrael, iżda minħabba f'ismi l-Qaddis li intom kasbartu fost il-ġnus fejn mortu. Jien inqaddes ismi l-kbir imkasbar minnkom fost il-ġnus li nofshom kasbartuh. U il-ġnus ikunu jafu li jien il-mulej meta nuri qdusiti fikom qudiem il-ġnus u niġma'kom mill-artijiet kollha u nerġa' ndaħħalkom f'artkom. U rrox fuqkom ilma safi u tissaffew mit-tinġejs kollu tagħkom mill-idoli kollha tagħkom insaffikom u nagħtikom qalb ġdida u ruħ ġdida inqiegħed fikom. U nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u żommu l-preċetti tiegħi u tħarsuhom u tagħmlu fl-art li tajt lill-missirijietkom u intom tkunu l-poplu tiegħi u jiena nkun Alla tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Oħloq fija qalb safja, o Alla. Flimkien? Oħloq fija qalb safja, o Alla. Oħloq fija qalb safja, o Alla, u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minn l-ispirtu Qaddis tiegħek. Oħloq fija qalb safja, o Alla. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek
u bi spirtu qalbini wettaqni lil-midinbin nagħlmek triqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura. اخلق فيا قلب صافية الله Għax lilek ma joġbux is-sagrifiċċji. Nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobbina, ma twarrabiex o Alla. اخلق فيا قلب صافية الله اخلق فيا قلب صافية الله Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, iqaf magħna aħna u niċċelebraw il-misteri tat-tieba kbira tiegħek li inti turina. Sawwab l-ispirtu tiegħek tal-adozzjoni biex taħlaq mill-ġdid lil popli l-ġodda li ser jitnislulek mill-fonti tal-Mamudija u bil-qawwa tiegħek wettaq dak li ser nagħmlu aħna għaddejja umli tiegħek b'Ġesu Kristu Sidna li hu l-bidu ta' kollox u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Wara l-mixja tas-salvazzjoni li provditilna l-kelma talla, issa ser nagħtu bidu għall-Ewkaristija tal-Għid. Ser jinxtelu d-dwal tal-artal u ċ-ċelebrant ser jintona l-glorja, l-innu ta' tifħir lill-Alla, akkumpanjat mid-daq tal-qniepen b'sinjal ta' ferħ għat-ħabbira tal-Għid. Gloria lill-Alla fil-oli ta' smewit.
nitolbu. U Alla inti ddawwal dan il-lejl li żjed qaddis bis-sebħ tal-qawmin tal-mulej mill-mewt. Għajjem fil-Knisja tiegħek l-Ispirtu ta' adozzjoni biex aħna niġġeddu fir-ruħ u fil-ġisem u naqduk fis-safa ta' qalbna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. San Pawli ħabrilna li l-mamudija għaqditna ma' Kristu li miet u irxoxta u daħlitna fil-misteru tiegħu ta' salvazzjoni u ta' rabta ma' Alla. Jeħtieġ li dan il-misteru tal-għid inħalluh jidher tassew fil-ħajja tagħna. Nisimgħu. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu tammidna fil-mewt tiegħu? Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mamudija, sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk ninaqdu miegħu fil-qawmin tiegħu mill-mewt. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna issallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem ta' dnub, sabiex ma nkunux aktar il-sira ta' dnub. Min imut jeħles mid-dnub. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemnu wkoll li għad ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar, il-mewt ma għadix taħkem fuqu. U li miet mid-darba għal dejjem għad dnub, u issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad dnub, iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Issa nqumu bil-wifqa għal kant solenni tal-Alleluja, wara li għal 40 jum ta' Randan ilna mċaħdin minna. Ħajidwi dan il-kant u jitħabbar ma' kullimkien il-qawmin għal ħajja l-ġdida li kisbilna Kristu. Wara jitħabbrilna l-Vanġelu tal-qawmin tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. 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 Faħru lil-mulejja li xu tajjeb, għax it-tiba tiegħu għal dejjem, ħajjejdu li t'Iżrael, għal dejjem it-tiba tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-lemenja tal-mulej il-fuq merfuħa, il-lemenja tal-mulej għamlet wejjeċ tal-aġeb, mammuċ imma nibqa neħex, winħabbar l-mejjel tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja.
كسرت الجبلة الشوكة بالصحة المولي سهدان حاجة العجب في عينينا. هللويا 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 هللويا. المولي معكم. Ari mill-Evangelium għaddes skont San Luqa. Kmieni ma' s-sebħ tal-ewwel jum tal-ġimgħa, in-nisa marru ħdejn il-qabar u ħadu magħhom il-fwejjaħ li kienu ħejjew. Huma sabu l-ġebla mresqa fil-ġenb minn quddiem il-qabar. Imma meta daħlu fih il-ġisem ta' Ġesu ma sabuh xejn. Waqt li kienu bejn ħaltejn x'jaqbdu jaħsbu fuq dan. F'daqqa waħda derulhom qudiemhom żewġ tirġiel lebsin il-bis jiddi. In-nisa mimlijin bil-biża' niżlu wiċċhom lejn l-art. Imma dawk qalulhom l-għala qegħdin tfittxuh qalb il-mejtin lil dak li huwa ħaj. Mhuwiex hawn imma hemm. Ftakru x'kien qalilkom meta kien għadu fil-Galilija. Meta qal li kien jeħtieġ li ibn il-bniedem jingħata f'idejn il-mitimbin, ikun imsallab u fit-tielet jum iqum mill-imwiet. Huma ftakru kliemu, telqu lura minn ħdejn il-qabar u marru jagħtu l-aħbar ta' dan kollu lil-11 u lill-oħrajn kollha. Kienu Marija ta' Magdala u Ġwanna u Marija ġagbu u n-nisa l-oħra li kellhom magħhom. Huma kienu li qalu b'dan lill-apostli. Imma d-diskors tagħhom l-apostli stħajluh tewdin u ma emnuhomx. Madana kollu Pietru qam u
u mar bġirja lejn il-qabar. Tbaxxa biex iħares imma ma rax ħlief il-faxex u reġa' lura lejn id-dar maġġeb bli ġara. Il-kelma tal-mulej. Nibqgħu bil-wieqfa. Kemm sabiħa l-aħbar li għadna kemm smajna. Kemm sabiħa. Kemm sabiħa l-verità li aħna m'għandniex 4 ijiem jgħaddu spiċċa kollox, le. Kemm sabiħa din il-verità. U kienet tonqos dejn lill-bniedem. Kienet tonqos din il-verità lill-bniedem. Kienet tonqosna din il-verità. X'jiswa nistinkaw, naħdmu, nibnu, nwaqqgħu. Nejxu tajjeb, nejxu ħażejn, x'jiswa? X'jiswa kieku Kristu ma qamx mill-mewt? Ma jiswa xejn. Ma jiswa xejn. Ħela ta' żmien, ħela ta' enerġija. Kemm sabiħa l-aħbar li għadna kif smajna. Fil-bidu ta' din il-quddiesa jekk tiftakru tħallna bil-blandu. Minn barra l-ġewwa. Is-simboli tal-liturġija tal-lejla, il-blandun, dik ix-xema l-kbira, simbolu sinjal ta' min? Ta' Ġesu. Ġesu irxu xtat, Ġesu id-dawl u aħna fid-dlam. Imma meta daħalu aħna ddawwalna, tħallna warajh u ddawwalna minnu. Kif il-poplu ta' Iżrael kienu koll miexi fl-Antik Testament wara l-kolonna tan-nar biex ħareġ mill-jasar tal-Eġittu sab il-ħelsien, sab art tnixxi ħalib u wasel, art ta' prosperità, l-art imwieda. Imbagħad smajna l-kelmiet. 7 siltiet sbieħ mill-Antik Testament biex juruna il-ħajja, id-dinja, l-esperjenzi tagħna, mhux minn għajnejna, mhux minn widnejna, mhux minn raġuni tagħna, imma kif jarawhom Alla. Kemm hu sabiħ il-qari li smajna llejla. Kemm hu sabiħ. Alla l-ewwel joħloq id-dinja, l-ewwel qari joħloq id-dinja. Is-sema, l-art, il-kwikeb, l-annimali, il-muntani, is-siġar, l-asafar, il-bejjem. Imbagħad fl-aħħar meta jlestilu d-dar sabiħa lill-bniedem joħloq il-bniedem. Ilestilu d-dar, ilestilna d-dar sabiħa. Jatina kollox. Imbagħad joħloqna. Imbagħad ħalaq lilek, lili, lilna l-koll. U qal Alla. Din hija xi ħaġa tajba ħafna, mhux tajba, imma tajba ħafna. Alla qal li kien tajjeb ħafna meta ħalaq il-bniedem. U allura hawnhekk titlaqilna, tmorrilna kull tip ta' low self-esteem. Tmorrilna kull tip ta' dubju fuq in-nifsi, fuqna nfusna u nibdew ngħidu imma jien posti fid-dinja, imma jien għandi utli fid-dinja, qiegħed għal xi ħaġa. Imorrilna dan kollu. Dan hu l-maqlub ta' min ma jarax lil bniedem, ma jħarix lejh innifsu kif iħares lejna Alla. Imbagħad nibdew nikkalkulaw mhux hekk il-marejt intajruh għax m'għandux utilità. L-anzjan pejs.
It-tarbija ostaklu. Għax nirraġunaw bil-moħħ f'qajjar tagħna. Kemm nieħdu gost aħna kieku xi ħadd jiġi isma' inti ostaklu. Kemm tieħu gost meta kieku jiġi xi ħadd fuq inti m'għadek xut li għas-soċjetà. Kemm tieħu pjaċir. Kemm tieħu gost imma li terġa' tagħmel memorja ta' dak li smajna llum li Alla lilek ħalqek għax iħobbok u meta għamlek qal ejwa hekk irridu jien lil Joe, lil Marija, lil Tony, hekk irridhom jien. Għal qalbi Joe, Marija u Tony, hekk ġew għal qalbi. Inħobbhom l-ewwel qari. Imbagħad dan il-bniedem jien taħna għamilna fattina. Adam u Eva, Kajin u Abel, għamilna fattina. U Alla rrid jidħol f'komunikazzjoni magħna u jsejjaħ l-Abraham. It-tieni qari. Għaliex isejjaħlu lill-Abraham? Biex jgħidlu isma' afdani lili għax inni provdi. U għamillu prova wera, prova qawwija lill-Abraham għallu ismatini lill-ibnek. Imma l-fejn biex jippruvaħ kemm kellu fiduċja fil-providenza tiegħu. U din jagħmel ilna Alla wkoll. Kemm tiġri f'ħajjitna. Il-prova tal-iben il-kbir kemm tiġri f'ħajjitna. Kemm tiġri f'ħajti f'ħajtek. L-iben il-kbir m'hemmx għalfejn ikun it-tifel, ta' xi darba jkun it-tifel ukoll u t-tifla. U jagħmellek din il-prova qawwija, imma tista' tkun dik il-ħaġa żgħiża li għandek. U Alla jitlob ilek biex jara għandek x'fiduċja fih. Biex jara għandek x'fiduċja fil-providenza tiegħu, mhux biex jeħodilek le qatt. Imma biex jara jekk inti x'mitluq fih. Jekk għalik hux importanti f'ħajtek Alla tiegħek. Imma jekk imbagħad inti lil dan Alla twarbu titbiet minnu, allura kull ma jiġrilek disgrazzja, kull ma jiġrilek traġedja, ir-reazzjoni rabja, ir-reazzjoni depressjoni, ir-reazzjoni ribellioni. U Alla qed jgħidilna lej mhux hekk nagħmilhom l-affarijiet. Jien mhux hekk narawhom l-affarijiet, qed nipprovahak jien fil-fiduċja tiegħek. Emmen li jien nipprovdi. U Abraham rebaħ l-prova, tellew lill-ibnu sen fuq, sa kważi se jtieħ l-aħħar daqqa tas-sikkina u Alla jipprovdi l-munton il-qarn. Illi baqa' l-Lot dan l-imbirek qarn, il-munton li kien imgeżwer fi qrunu f'siġra, dan il-qarn baqa' l-Lot xi ħaġa importanti għaliex għax ifakkarhom fil-providenza tal-Alla. Tant li qegħdin fis-sena tal-ġublew aħna. Il-kelma ġublew ġejja minn din il-kelma qarn, ġobel, xofar, ġobel. Il-qarn. Għaliex? Għax il-qarn ifakkar li l-bniedem li Alla jipprovdi. Alla jipprovdi. Imma jien ma nemminx li Alla jipprovdi. U nibda ngerger u nispiċċa fil-jasar bħalma ġralu l-poplu ludi. Nagħmel fattija li Alla nerġa' nitbiet minnu. U jerġa' jittawwal jgħid il-ktieb tal-Esodu kemm sabiħa. Jittawwal u b'widneħ jisma' l-krib tal-poplu tiegħu, jisma' l-krib tiegħi l-krib tagħna, anke l-lum jisimgħu l-krib tagħna Alla. U jidħol bit qawwija u bidrieħ merfuħ u lilna joħroġna mill-art tal-Eġittu. Jaddina mill-baħar tal-qasab. Simbolu tal-mamudija dak li se jiġri minn hawn ftit ieħor. Dak li ser niċċelebraw minn hawn ftit ieħor. Imma meta jdaħħalna fl-art tiegħu, meta jagħmilna parti mill-familja tiegħu, ma jħallinix hekk wieħedna l-rasna le. Imma jerġa' jgħidilna jien nitarras miegħek. Alla hu l-arus tiegħek, Alla hu l-arus tagħna, Alla hu l-arus tal-Knisja. Alla mhux xi ħadd li tibża minnu, Alla mhux xi ħadd li jiġi qawwem minnek, Alla jħobbok l-arus tiegħek. Tant fil-ktieb tal-profeta Iżajja smajnija tidwi qawwija. Jitredu l-muntanji, jaqgħu l-oljiet, imma l-imħabba tiegħi lejk ma titħarrikx. Kemm sabiħa. Jitredu l-muntanji, jaqgħu l-oljiet, imma mħabbti lejk ma titħarrikx. Lejk. Lejn kull wieħed u kull waħda minna. U Alla jagħmlilna ikla Iżajja. Ejjew ħudu kullu b'xejn. L-ikla tal-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw. Ridna familja, ridna naħsbu f'xulxejn, nieħdu ħsieb xulxejn. Bil-maqlub kejf kulħadd jaqdef għal rasu,
kulħadd iwarrab minn gbeħ il-ieħor ħajasalu, kulħadd jitla' minn fuq spallejn l-ieħor jaffeċ l-ieħor biex jasalu. Sfortunatament, isseħħ ħafna madwarna. Sfortunatament, ħadd ma jista' jkellem il-ħadd, kulħadd irrabjat għal kulħadd. Ħażin għalik id-dom xi ftejt quddiem xi ħadd bil-karozza. Ħażin għalik ma taqdejx fil-pront lil uliedek. Ħażin għalik ma tkunx lest dejjem biex kull ma jiġi mitlob minnek tagħmlu. Għaliex? Għax l-egoizmu qed iwassalna l-egoċentriżmu qed iwassalna l-eżasperazzjoni għalejja kbira. Ma nafx għandkomx l-istess sensazzjoni li għandi jien. Ma kultant inħossuna verament għajjenejn kollha kemm aħna. Għaliex? Għaliex? Għax jekk aħna nagħmluha kontinwament ma' nies li jridu minn għandna. U aħna wkoll imbagħad nibdew irridu minn għand ħaddieħor. Nispiċċaw kollha frustrati, insodisfatti u għajjenejn. Għajjenejn. Għax ma nlaħqu qatt mal-bżonnijiet, qatt u qatt. Għax Alla jaqlibilna l-loġika, mhux nitkarbu u nittalbu, imma nagħtu, inkunu ġenerużi, nagħmlu karità, inħobbu. U dan hu l-profeta Barokk il-kmandamenti. Ma ninsewhomx il-kmandamenti. Ma ninsewix il-kelma tal-Alla l-profeta Iżajija bħalma x-xita u s-silġ jinżlu. U meta jaqgħu fuq l-art ma jħalluwix l-art neutrali imma l-art tnibbet hekk il-kelma tal-Alla meta tismagħha. Anki l-lejl aħna nisimgħuha hekk qed tagħmel fina. Imma din l-imħabba kollha ta' Alla kien jonqosha xi ħaġa. Kieku kien hemm l-Antik Testament kollu, din l-imħabba kollha ta' Alla lina u ma kienx hemm Ġesu Kristu li jurina li aħna iddestinati għal ħajja ta' dejjem, dak ta' qabel kien ikollu ftit sinifikat, ftit valur, ftit tifsira. Għandna x'nifirħu l-lejla, għandna x'inkunu kburejn il-lejla. Li permezz tal-Mamudija li dal-waqt niċċelebraw, aħna nagħmlu parti minn din il-familja ta' Alla. U għalhekk dawn ħotna l-lejla libsejn l-abjad. Huwa sinjal ta' dak li ħallit fihom il-Mamudija tal-għażla li reġgħu għamlu. Għax aħna jagħmluna meta nkunu żgħar mhux hekk. Illum ikun hawn xi ħadd jgħidlek isma' jiena neħodha kontra ommi u missieri għax għamduni meta kont żgħir. U forsi anke xi ħadd minna nirraġunaw u ngħidu mhux aħjar tħallihom jikbru imbagħad jiddeċidu. Le, mhux aħjar. Mhux aħjar. Inti biex tagħtihom il-vaccines tgħidu issa jistennew meta jikbru ma tiddeċidhom. Ma tagħmilx hekk. Biex titmaħħom tagħtihom il-vitamini li għandhom bżonn, tmur tagħmilhom kont il-bank jew il-bżonnijiet ma tgħidx u issa meta jikbru mbagħad. Le, għax tħobbhom dak li taħseb li hu tajjeb għalihom tagħtihulhom minnhom anzi qabel ma jitwildu, llum qabel ma jitwildu jiġi ħabtu l-bibien tal-iskejjel tal-Knisja bo speċjali biex jgħidu isma' hemm xi qabel ma jitwildu. Għaliex? Għax nemmen li xi ħaġa tajba. Il-Mamudija jaħasra x'ma nafux x'inhi. Ma nafux x'inhi. X'ma nagħtuhomx il-Mamudija. L-tfal tagħna li jidħlu parti minn din il-familja ta' Alla, ikollhom din il-grazzja kbira li jgħixu l-ħajja min-naħa ta' Alla, mhux min-naħa tal-loġika tagħna, min-naħa tal-impulsi u tal-istinti ħafna drabi primittivi u baxxi tagħna. Sfortunatament, nispiċċaw niklu l-xulxejn. Nitolbu lill-mulej. F'din l-Ewkaristija sabiħa tal-lejla, veru ftit twila, però sabiħa, sabiħa. Ngħixuha fil-fond tagħha, fil-profond tagħha. Ngħixuha bil-qalb għax nemmnu li l-mulej qiegħed jagħmel ma' kull wieħed u kull waħda minna dawn il-ħwejjeġ kbar li smajna fil-qari. U se jagħmel l-iktar ħaġa kbira, l-iktar ħaġa kbira meta jtina lilu nnifsu ħaj fl-Ewkaristija. Se jagħmel l-iktar ħaġa kbira. Ejjew nemmnu l-lejla. Aħna nitelgħu nitqarbnu, mhix xi ħaġa tas-soltu. Qomt minn fuq is-siġġu u mingħajr ma trid saqajk jitfok quddiem l-artal għax hekk is-soltu. Le, mhux hekk. Il-mulej Ġesu ħaj se jiltaqa' magħna kif iltaqa' ma' dawk in-nisa. Kif iltaqa' mal-apostli ħaj il-lejla miegħek ma' kull wieħed u kull waħda minna biex jagħtina dawn id-doni kollha kemm għandna bżonnhom mod speċjali fid-dinja ta' żmienna. Kemm għandna bżonn dan it-tip ta' ħsieb, dawn it-tip ta' sentimenti. Il-mulej irxoxta, il-mulej tassew irxoxta.
Issa sejrin nagħtu bidu għall-liturġija tal-Mamudija permezz tal-kant tal-litanija tal-Qaddisin li matula ser jitressaq l-ilma li jitqiegħed fil-fonti tal-Mamudija li huwa l-ġuf tal-Knisja li fih jitnisslu u li ġodda. Wara jitbirek l-ilma li fih ser titgħammed it-tarbija Luċija Grima u t-trabi matul dawn il-50 jum tal-għid u li bih is-saċerdot ser ibirek lil djarna f'dan iż-żmien qaddis tal-għid. Ħuti Jeżis, ninaqdu qalb waħda u bit-talb tagħna inqawwu it-tama ta' din iċkejkna biex issa li ser titnissel mill-ġdid fil-Mamudija Alla l-Missier li jista' kollox fil-ħnina tiegħu jagħtiha kull għajnuna meħtieġa. Mulej ħnina Kristu ħnina Mulej ħnina Qaddisa Marja Malla San Michael Anġli qaddisa ta' Alla San Juan Battista San Giuseppe San Pietru, San Paul Sant'Andrea San Juan Santa Maria Maddalena San Stefano Sant'Ignazio d'Antiochia San Laurent Santa Perpetua o Santa Felicita Santa Agnese Sant'Ursula San Girgor Sant'Wistin Sant'Atanasio San Basilio San Martin San Benedetto San Francisco San Domingo San Francisco Saverio San Juan Maria Vianney San George Preca Santa Caterina ta' Siena Santa Teresa ta' Gesù Beato Nazio Falson Beata Deodata Pisani Intom qaddisin kollha ta' Alla Uriħnina mana Ehli
Elisna nitolbuk mulej min kull deni. Elisna nitolbuk mulej min kull dnub. Mil-mewta dejjem. Bl-inkarnazzjoni tiegħek. Bil-mewt u l-qawmin tiegħek. Bl-ispirtu msawwab fuqna. Lilna midem bin ismana. Għaddes bil-grazzja tiegħek dan l-ilma tal-mamudija għatni s-sil-ġdid ta' wlidek. Ismana nitolbuk mulej. Ġesu iben tal-ħaj. Ismana nitolbuk mulej. Kristu ismana. Kristu il-qatalb tagħna. Kristu il-qatalb tagħna. U Alla, b'qawwa li ma narawix blajnejn tal-ġisem, Inta għamel leġubijiet bis-sagramenti tiegħek. B'ħafna modi ħejjejt l-ilma li inti ħlaqt biex juri l-grazzja tal-mamudija. Fil-bidu tad-dinja l-ispirtu tiegħek infirex fuq l-ilmijiet biex minn dak iż-żmien stess l-ilma jieħu fih innifsu il-qawwa li tqaddes. Fl-ilma tad-dilluvju intajtna sinjal ta' twelid ġdid biex bil-misteru tal-istess ilma jinqerdu drawwiet ħżiena u jitnislu drawwiet tajba. Inta għaddejt il-luliet Abram fl-inxief minn nofs il-baħar tal-qasab biex il-poplu tiegħek meħlus mill-jasar tal-farawn ikun xbija minn qabel tal-poplu Mammed. Ibnek Ġesu Kristu, wara l-mamudija tiegħu minn Ġwanni fl-ilma tal-Ġordan, kien ikkonsagrat minnek bl-Ispirtu Santu. Waqt li kien imdendel mas-salib, ħareġ minn ġembu ilma mħallat bid-demm u wara li qam mill-imwiet, ordna lid-dixxipli tiegħu qalilhom morru u għalmu l-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Ħares mela mulej lejn il-Knisja tiegħek u iftħilha lajn tal-mamudija. Għamel li dan l-ilma jilqa' fih il-grazzja ta' ibnek mill-Ispirtu Santu biex il-bniedem li jintħlaqtu xbija tiegħek jinħasel minn kull tindejs ta' dnub permezz tas-sagrament tal-mamudija u mill-ilma u l-Ispirtu Santu jirxoxta bħala iben ġdid tiegħek. Nitolbuk mulej bil-qawwa tal-Ispirtu Santu permezz ta' ibnek Ġesu Kristu tinżel fl-ilma ta' dan il-fonti ħalli dawk kollha li bil-mamudija jindifnu fil-mewt ta' Kristu iqumu miegħu għal ħajja ġdida u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Eżis ġenituri u parrini. Bis-sagrament tal-Mamudija Alla fl-imħabba tiegħu se jagħti ħajja ġdida mill-ilma u mill-Ispirtu Santu lil din iċ-ċkejkna li intom ġibtu biex titammed. Intom mela għandkom tfittxu li trabbuha fil-fidi biex din il-ħajja li sejra tieħu minn Alla ma tittifes qatt mitnub imma tibqa' tikber dejjem fija. Għalhekk jekk intom imqanqlejn mill-fidi tagħkom u tinsabu lesti li tilqgħu fuqkom dan it-tmejr, ftakru fil-Mamudija tagħkom, iċħdu l-dnub u sqarru l-fidi f'Ġesu Kristu li hi l-fidi tal-Knisja li fija jitamdu ċkejknejn. Tiċħdu intom lix-xitan iva niċħad. Tiċħdu l-emejl kollu tiegħu iva niċħad. Tiċħdu it-tlelli xfieraħ kollu tiegħu iva niċħad. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħala is-sema u l-art iva nemmen. Temnu f'Ġesu Kristu ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marija Verġni li bata u miet difnuh qam minn bejn l-imwiet u li qiegħed fil-lemin tal-missier iva nemmen. Temnu fl-Ispirtu Santu fil-Knisja Mqazza Kattolika fix-xirka tal-qaddisin fil-maħfra tad-dnubiet fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem iva nemmen. Eżis, din hi l-fidi tagħna, din hi l-fidi tal-Knisja li aħna niftaħru li nisqarru f'Ġesu Kristu sidna. Amen. Tridu intom li Luċija, Marta, Katarina tirċievi l-Mamudija fil-fidi tal-Knisja li aħna l-koll fl-imkien magħkom għadna kemm stqarrejna. Luċija, Marta, Katarina, jiena nagħmdek fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla li jista' kollox missier sidna Ġesu Kristu li ħelsek mid-dnub u tak ħajja ġdida mill-ilma u l-Ispirtu Santu jikkonsagrak biż-żejt tas-salvazzjoni biex tingħaqad mal-poplu tiegħu u tibqa' dejjem membru tal-Knisja fi Kristu saċerdot, profeta u sultan u hekk tasal fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Luċija, Marta, Katarina, insirt ħolqien ġdejt u lbist il-Kristu. Ejs li din il-libsa bajda tkun għalik sinjal tad-dinjità tiegħek. Blajnuna u l-eżempju ta' qrabatek, żomma fuqek bla teba sal-ħajja ta' dejjem. Amen. Ħudu id-dawl ta' Kristu.
Waqt li nerġgħu nixelu x-xema, iċ-ċelebrant ser jgħaddi u jroxx l-ilma fuq kulħadd waqt li nagħmlu fuqna is-sinjal tas-salib. Ħuti Jeżies, bil-misteru tal-għid aħna ntfinna ma' Kristu fil-Magħmudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Issa li temmejna tħejja tagħna matul ir-Randan Imqaddes, ejjew aħna lkoll inġeddu l-wedjiet tal-Magħmudija tagħna li bihom darba ċħadna lix-xitan u l-emil kollu tiegħu u tajna kelma sħiħa lill-Alla li naqdu lilu fil-Knisja Mqazza Kattolika. Għalhekk tiġħdu intom li dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' wlied Alla, iva tiġħdu l-qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx aktar fuqkom, tiġħdu lix-xitan li jqanqal u jħajjar dnub. Temnu intom f'Alla l-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Temnu f'Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini u Sidna, li twilet minn Marija Verġni li bata miet difnuh għam minn bejn l-imwiet u li qiegħed fil-lemin tal-Missier. Temnu fl-Ispirtu Santu fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Alla li jista' kollox, Missier Sidna Ġesu Kristu, li nissirna mill-ġdejд bl-ilma u l-Ispirtu Santu u tana wkoll il-maħfra tad-dnubietna, iħarisna bil-grazzja tiegħu f'Ġesu Kristu Sidna għal ħajja ta' dejjem. Amen. nitfu ix-xema.
F'dan il-lejl qaddejs ħuti Eżies nitolbu lil Alla l-Missier li jista' kollox biex lejt il-kbir ta' ibnu l-waħdieni jwassal grazzja u għena sħiħ fid-dinja u fil-familji tagħna. Għall-Knisja mqazza tiegħek biex dejjem tiġġedded bil-grazzja tal-lejt imqaddes. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal din it-tarbija Luċija Grima u għal dawk li f'dan il-lejl ħadu l-magħmudija f'diversi postijiet fid-dinja biex jimxu dejjem iktar il-qudiem fil-fidi u fl-imġiba nisranija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li għandhom fidejhom it-tmexxija ta' pajjiżna biex ifittxu dejjem dak li hu taġid għalina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal ħutna li mmarkati bis-sinjal ta' fidi fil-magħmudija telqu qabilna mimlijin bit-tama tal-qawmien. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex nibqgħu dejjem inħarsu l-wedit li għamilna fil-magħmudija tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla li bil-qawmien ta' Kristu tajtna mill-ġdid il-ħajja ta' dejjem, wettaq fina l-misteru tal-ħnina tiegħek u fit-tiba tiegħek isma' t-talb tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Sejrin issa ngħaddu għall-aħħar parti ta' din iċ-ċelebrazzjoni li hija l-Ewkaristija l-ġdida tal-Għid. Kristu huwa ħaj u qed jgħix magħna u minn hawn ftit ieħor se jkun magħna wkoll fl-Ewkaristija biex imbagħad nieħdu sehem mill-ikla tiegħu. Nibqgħu bil-wieqfa sakemm jittellew l-offerti.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk bis-sagrifiċċju għat-tifħir bil-glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qani tolbuk mulej it-talb tal-poplu tiegħek flimkien mal-offerti ta' dan is-sagrifiċċju li kien mibdi bil-misteru tal-Eid u għamel li l-istess sagrifiċċju ikun ilna ta' għajnuna l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, nissuħar l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħa akbar aħna nxandruha f'dan il-lejl li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-Eid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Eid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Missier ħanin, mitċokontana li tolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u bierek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sakrifiċċju. Aħna nofruhom lok l-ewwel net tal-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika, għatija sliem, ħarisa, aqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli, u mal-isfijiet kollha li jħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-għaddejja tiegħek u f'dak kollha li hawn madwarna. Inta ftajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sakrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa
ta' ruħhom u jaqilgħu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma u jresqu it-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek. Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-lejl qaddis tal-qawmin ta' Siedna Ġesu Kristu fil-ġisem mill-imwiet, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, l-istess Alla u Siedna Ġesu Kristu, tal-Arustaħa San Ġusep u tal-Appostu il-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu u Andrija u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-mertu it-talb tagħhom, enna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofru ilek ukoll f'isem dawk li jogħġbok nissel mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu u taħfrilhom dnubithom kollha. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfien ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-magħżulin tiegħek. Birek o Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm hi tiegħek, wettaqa, qaddisha, ilqaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-demm ta' ibnek il-għażiż Siedna Ġesu Kristu. U għaw lil-lejl qabel ma bata, ħaj l-ħobs fl-idejn qaddisa u imbierka tiegħu. Refa' għajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla, ħadan il-kalċi għażejs fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu. Reġa' ratt il-ħajr, birek, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej, aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Siedna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema, nofru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tieba u sliem, ilqaħħom bħal moġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustija Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li joffrilek il-qassejs il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddejs vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna li tolbuk, Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddejs tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-kol li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek
li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Mamudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna lilhom mulej, wagħti lilhom u lil dak kollha li jistrieħu fi Kristu il-għena, id-dawl u s-sliem. Lilna wkoll midimbin għaddejja tiegħek, nittamaw fil-kota tal-ħina tiegħek, għatina sem mix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Siedna. Bih mulej, indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timliħ bil-ħajja, dbirku u tqassmu lilna. Bi Kristu ma Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk taflak. Ħobsna ta' kuljum għatina aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru lil-minu ħatjanina, iddaħħalniex fit-tiġri, istaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
il-ħaruf tal-lejl tagħna li huwa Kristu maqtul u lest biex jingħata lina bħala ikel. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Istaqgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Wasalna għal mument ta' tqarbin. Illum it-tqarbin se jsir kemm bil-ħobs ikkonsagrat kif ukoll bl-imbit ikkonsagrat. Kulħadd jitqarben fl-eqreb post biex nevitaw id-diżordni u hekk it-tqarbin isir bil-ġabra li tixraqlu. Nemmnu bisħieħ li ser nirċievu il-ġisem il-xuxtat tal-Mulej Ġesu li jagħtina l-ħajja l-ġdida.
Nitolbu bil-grazzja u t-tieba tiegħek u Alla ħares dejjem il-Knisja tiegħek li nġedditta bil-misteru tal-għejt u wassala fid-dawl tal-qawmin għal-ħajja bi Kristu Sidna. Fisem il-kapitlu tal-katedral, fismi, fisem il-komunità parrokjali kollha, fisimkom natu lejt it-tajjeb lill-isqof Anton illi jippresjeda din il-velja qaddisa tal-għejt, ngħidulu grazzi tal-kelma illi tagħna sabiex inkomplu nkebsu fina il-fidi fiċ-ċertezza ta' Kristu irxu xtat u li tagħna dal-laqwa ġieħ meta għadda l-ħajja tagħna li hemm iż-żmien u mill-istorja u daħħalna fl-eternità. Nieħu din l-okkażjoni sabiex fisimna l-koll nifirħu lill-familja Grima, partikolarment lil Ġeżmar u lil Mirjana fl-okkażjoni tal-mamudija ta' bintom Luċija biex xiera li nagħtuhom ċabċiba kbira. Għażlu li jiċċelebraw il-mamudija f'ħina u f'waqta bikabru din iċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-lejl qaddis tal-għejt. Nestendi dal-pjaċir tagħna lil parrini u lil nanniet kif ukoll lil membri aħwa tal-komunità neokatkumenali illi wara tant snin jiċċelebraw l-Ewkaristija u jisimgħu il-kelma tal-Alla u jitolbu il-lejla ġew hawnhekk jingħaqdu magħna f'dan il-katedral ta' Djoċesi sabiex bħala komunità neokatkumenali itemmu anke il-mixja tagħhom. Nifirħulhom u nagħtuhom ċabċipa. Fit-tmiem ta' din il-quddiesa sejrin nintonaw u nitolbu flimkien l-antifona Marjana Reġina Ċeli, partikolarment qudiem it-titular ta' dan il-katedral li din is-sena qed jagħlaq 50 sena mill-inkurnazzjoni tiegħu. Ikollna ċans inkomplu naqsmu l-awguri tagħna u l-ferħ fil-pjazza wara din il-quddiesa nistedinkom sabiex nifqu u nieħdu xi ħaġa flimkien. Aziz Arċipriet, eżis membri tal-kapitlu tal-katedrali jiena wkoll nirreċiproka l-awguri tiegħi u nirringrazzjakom minn qalbi għax wara dawn iċ-ċelebrazzjonijiet ikun hemm ħafna xogħol tagħkom tiegħek mod speċjali Arċipriet, imma ta' ħafna wkoll volontieri, is-sagristani, il-kor u dawk kollha li jitħabtu biex ċelebrazzjonijiet bħal dawn ikunu jistgħu jitwettqu. Grazzi mill-qalb. Il-mulej magħkom. Omijek ukoll nitolbu l-barka ta' Alla. Lilkom li nġbartu hawn illum għal din il-festa solenni tal-għejt. Alla li jista' kollox jagħtikom il-barka tiegħu u fil-ħnina tiegħu iħariskom minn kull tiġrib ta' dnub. Amen. U li ġeddidkom għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' ibnu l-waħdin mill-imwiet iwettaqkom fit-tama fil-ħajja bla tmiem. Amen. Bħalma fakkartu bil-ġabra il-passjoni tal-mulej u issa qed tifirħu bil-festa tal-għejt iwassalkom ukoll bil-grazzja tiegħu fil-festa tal-għena għal dejjem fis-sema. Amen. U l-barka ta' Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu tinżel fuqkom u tibqa' magħkom għal dejjem. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Inroddu ħajr lill-Alla, alleluja, alleluja. Regina Celi, let